dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira, jożżuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien meta xi wħud min-nies semgħu kliem Ġesu qalu tassew dan hu l-profeta. Oħrajn qalu dan hu l-Messija. Iżda xi wħud qalu mela l-Messija għandu jiġi mill-Galilija. Ma tgħidx l-Iskrittura li l-Messija għandu jiġi minn isel ta' David u minn Betlehem, ir-raħal minn fejn kien David? Hekk in-nies ma qablux bejniethom minħabba fih. Xi wħud minnhom ridu jaqbduh, iżda ħadd ma mett idejh fuqu. L-asess reġgħu lura għand il-qassisin il-kbar u l-Fariżej u dawn qalulhom dan kif ma ġibtuhx magħkom. L-asess qalulhom qatt ħadd ma tkellem bħalu dan il-bniedem. Qabżu l-Fariżej u qalulhom intom ukoll tqarraqtu. Hemm xi ħadd mill-kapijiet u l-Fariżej li jemmen fih? Imma dawn x'qabda nies misħuta li l-liġi ma jafuhiex. Wieħed minnhom jismu Nikodemu, dak li qabel kien maran Ġesu qabeż u qalilhom jaqgħu il-liġi tagħna tikkundanna lil xi ħadd qabel ma tisma' lilu stess ħalli tkun taf x'inhu jagħmel. Huma qalulu m'intix intu wkoll mill-Galilija hux? Fittex fis-Skrittura ħalli tara li ebda profeta ma jqum mill-Galilija. U wieħed telqu lejn djarhom. Il-kelma tal-mulej. Naħseb diversi minna nistgħu nifhmu x'inhu il-preġudizzju jew għax aħna stess konna preġudikati fuq xi ħadd, jew għax aħna konna vittma tal-preġudizzju. Preġudizzju tfisser li inti iddaħħal xi ħaġa f'moħħok fuq xi ħadd, għalhekk preġudizzju tiġġudikah qabel u jagħmel x'jagħmel. Jista' jagħmel l-ilma jisfen quddiemek, tibqa' b'dak l-istess ħsieb fuq għax daħħaltu għaw u jagħtaw. U għaw fl-Evanġelju naraw Ġesu vittma tal-preġudizzji tal-Fariżej u l-kapijiet ta' dak iż-żmien. Ma kinux il-Fariżej kollha, imma kienu dawn li kellhom l-awtorità reliġjuża. U tant kienu preġudikati fuq u li ma rridu jisimgħu lil ħadd. Tal-Evanġelju għandna in-nies meta semgħu lil Ġesu kien hemm min qal dan profeta, kien hemm min qal dan Messija, għamela domanda. Imma huma xejn minn dan. Meta l-asess li ntbagħtu biex jarrestaw il-Ġesu ġew lura qalulhom ħadd ma tkellem bħalu dal-bniedem, laqas id-dawk ma rridu jisimgħu. U meta Nikodemu wieħed minnhom qalilhom mhux dan il-mod kif għandkom timxu qaslilu ma rridu jisimgħu, tant kienu preġudikati kontra Ġesu. Anzi, għalihom in-nies bħalma qalu hawn x'qabda nies misħuta dawn il-liġi ma jafuhiex, intom tqarraqtu, huma biss tajbin, ħadd ieħor kulħadd żbaljat. U Nikodemu bli jgħid li jfiem kif teleb dan il-preġudizzju kieku semgħuh bis-serjetà. Għax Nikodemu jgħidilhom
li inti ma tistax tikkundanna lil xi ħadd qabel tisimgħu. U qabel tisimgħu b'qalb miftuħa u b'moħħ miftuħ. U ninnutaw kif l-Evanġelju fil-fatt min jisma' verament lil Ġesu jibda jagħmel id-domanda fuq, anki jekk ma jkunux ċari fuq min hu. Imma jibda jifhem xi ħaġa bħal nies, bħal lases. Imma l-iktar bniedem li fehmu fil-fatt u Nikodemu għax dan kien mar għandu qabel, kif naraw fl-Evanġelju ta' San Ġwan iktar kmieni, u qatt jisimgħu. U kien fid-dialogu miegħu jistaqsih u jisimgħu. L-iktar bniedem li seta' jifhem minu Ġesu u japprezza minu Ġesu kien dak li semgħu f'dan il-kuntatt personali, f'din ir-relazzjoni personali miegħu. U għalhekk dak li anki jgħidilna llum l-Evanġelju, l-kelma ta' Alla llum tgħidilna biex aħna nkunu nies li tassew nisimgħu lil Ġesu mingħajr preġudizzju ma b'qalb miftuħa, b'moħħ miftuħ, u nisimgħuh tassew f'din ir-relazzjoni personali miegħu, fit-talb u anke fil-kelma, u dan huwa żmien partikolari li qegħdin fih li għandna nieħdu ħafna bis-serjetà it-talb, din ir-relazzjoni ma' Ġesu li tgħinna u tgħinna niskopru aktar lilu u lil nfusna aħna u nisimgħu lilu. U mbagħad ukoll tgħinna biex anke ma' xulxin inkunu nies li verament nisimgħu lil xulxin b'moħħ miftuħ u b'qalb miftuħa u sinċira, ħalli ma' xulxin ma nkunux aħna ma jkunniex dak l-ostaklu tal-preġudizzju, il-preġudizzju jimblokka. Imma meta nisimgħu tassew il-xulxin kif għallimna Ġesu, hemmhekk nistgħu nelbu wkoll il-preġudizzji li ħafna drabi jkollna f'ħajjitna. Nitolbu l-Mulej jgħinna nelbu il-preġudizzji u speċjalment biex aħna nisimgħu lilu u nisimgħu wkoll tassew il-xulxin.